kaos fl-industrija tal-kostruzzjoni. Hekk iddeskriviet is-sitwazzjoni preżenti f'dan il-qasam il-Kamra tal-Periti fi stqarrija qibsa ħafna li għamlet ftit tal-ħin biss wara li seħħ l-inċident fil-Mellieħa. Fl-istqarrija tagħha l-Kamra tal-Periti tajt li għalkemm id-dettalji tal-każ għadhom ħirġin, huwa evidenti li dan l-inċident u oħrajn simili fix-xhur li għaddew huma sintomu dirett tal-kaos li qiegħed jirrenja fl-industrija tal-kostruzzjoni. Il-periti spjegaw li ilhom isejħu għal tibdil mill-qiegħ fis-sistema regolatorja għal dawn l-aħħar snin, iżda sal-lum għadu ma sar xejn. Il-Kamra tal-Periti saħqet li aktar dewmien mhuwiex aċċettabbli u l-industrija fi kriżi. Il-periti saħqu li pajjiżna għandu naqqas totali ta' regolamentazzjoni tal-kuntratturi, nuqqas serju ta' taħriġ u kompetenzi adegwati fost l-operaturi u l-ħaddiema fl-industrija, konfużjoni dwar ir-ruoli u r-responsabiltajiet fuq is-siti tal-kostruzzjoni, regolamenti tal-bini li jmorru lura għas-seklu 19 u nuqqas serju ta' infurzar. Huma saħħu li fl-aħħar tal-2018 il-Gvern kien ħabbar proposta sabiex titwaqqaf awtorità dwar il-bini u l-kostruzzjoni. Proposta li l-Kamra qablet magħha, iżda s'issa għadu ma sar xejn hekk kif għadha fl-istadju bikri ta' tfassil u ma jidhirx li din ser tkun imwaqqfa qabel l-aħħar tas-sena. Il-Kamra tal-Periti saħqet li l-isforzi li qegħdin isiru huma insuffiċenti u li jekk ma tittieħidx azzjoni immedjata, is-sitwazzjoni tista' biss tmur allar. Fid-dawl ta' dan kollu l-Kamra tal-Periti talbet laqgħa urġenti mal-Prim Ministru sabiex infetħu diskussjonijiet bil-għan li jiġu indirizzati dawn il-problemi.